Il-Qorti tal-Appell ma laqgħetx l-appell tal-eks Ministru Nazzjonalista Jason Azzopardi dwar kawża ta' libell li tilef f'Jannar li għadda kontra l-Ministru Owen Bonnici dwar l-iskandlu marbut mal-art tal-Lavimbraw. Fid-deċiżjoni tagħha, il-Qorti tal-Appell ippreseduta mill-imħallef Anthony Ellul ikkonfermat li Jason Azzopardi għandu jerfa' r-responsabbiltà għall-iskandlu tal-art tal-Lavimbraw li ġab ukoll il-kundanna tal-Awditur Ġenerali. Il-każ imur lura għas-7 ta' Jannar 2017 meta Azzopardi fetaħ libell il Bonnici meta f'konferenza tal-aħbarijiet żvela informazzjoni ġuramentata li fija Azzopardi wiegħed li jinsab kompromess ma' Zarem Vassallo dwar it-trasferiment tal-art tal-Lavimbraw f'Ħal-Qormi. Mir-rapport tal-awdituri ħareġ li l-art għaddiet għand Vassallo bi ftit aktar minn 700,000 euro meta skont l-awditur il-valur tagħha kien ta' 8 miljun euro. Il-Qorti tal-Appell għamlet ċara li ma temminx lil Jason Azzopardi li ma kienx jaf x'kien għaddej dwar it-trasferiment tal-art. Mix-xhieda li ngħatat fil-qorti innotat li Azzopardi kien qed ikun informat b'dak li kien għaddej fid-diskussjonijiet u sostniet li f'dak ix-xenarju il-qorti ma tistax temmen li l-Kummissarju tal-Artijiet u d-Direttur Ġenerali daħlu f'diskussjonijiet u waslu f'arranġamenti minn wara daru. Wara kollox, Azzopardi kien is-superjur tagħhom u lilu kellhom iwieġbu irrimarkat il-qorti. L-imħallef żied jgħid li jridu ma jridx Jason Azzopardi kellu jġorr ir-responsabbiltà politika. Sostniet li għall-qorti u ovvju li meta stmaw l-art bil-valur tal-1990 kienet se twassal għal kritika qawwija la darba toħroġ fil-pubbliku meta tqis li l-persuna wara l-kumpanija kien Zarem Vassallo li kien mitħla tal-Partit Nazzjonalista. Il-qorti innotat ukoll li t-tneħħija ta' kundizzjoni marbuta mal-art li waslet biex isir negozju bejn kumpaniji privati b'valur ta' 8 miljun euro. Sostniet li nhar it-tneħħija ta' dik il-kundizzjoni in-negozju ma kienx iseħħ. Il-Qorti tal-Appell temmet tgħid li Azzopardi kien jaf mhux biss bid-diskussjonijiet iżda wkoll bil-ftehim aħħari bejn il-Gvern u l-kumpanija ta' Vassallo fi żmien meta kien jokkupa l-kariga ta' Ministru responsabbli mill-artijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.